Rappreżentanti tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti l-MHRA qalu lil kap tal-Oppożizzjoni li bir-ross li kien hemm fit-tariffi tal-enerġija qed jinvestu iktar fil-prodott tagħhom, fosthom tisbieħ fil-lukandi u ristoranti. Dan flaqa li matula ppreżentawlu kopja tal-proposti tagħhom għall-baġit tas-sena d-dieħla. Simon Busuttil li kien kontra r-roħs tal-25% fit-tariffi tal-enerġija għalilhom li jekk jorħsu iktar jinvestu iktar. Iżda rappreżentanti tal-MHRA spjegawlu li la darba l-prezzijiet diġà roħsu, il-proposti tagħhom huma marbuta mal-ħtieġa t-investiment fl-enerġija alternattiva. Il-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Agius Muscat saħaq li s-suċċess fl-industrija tat-turiżmu huwa evidenti filwaqt li tkellem dwar oqsma ġodda fl-industrija tat-turiżmu li sejrin tajbin, għalkemm il-proposti tal-MHRA jitolbu wkoll li s-settur ikun regolat. Mal-lukandiera u r-ristoranti li tkellmu dwar id-diversi suċċessi li qed jiksbu huma u l-qasam li operaw fih, Busuttil għażel li jkun ukoll negattiv. Biex jagħmel dan semma l-Identity Malta fejn għaddejja investigazzjoni tal-Pulizija. Investigazzjoni li tmur lura l-2011 u li bdiet biss wara li ttieħdet azzjoni mit-tmexxija tal-istess awtorità.